L-Aġenzija ta' Ratings Internazzjonali Mudi Moody's konfermat ir rating ta' Malta bħala A2 waqt li sostnit li dan ir rating għandu outlook stabli. Dan jikkontrasta ma' numru sostanzjali ta' pajizi Ewropej fostom Franza, l-Estonia, li il litwania l-Latvia, il republika Ċeka u Slovakija li għandhom outlook negattiv fuq ir rating tagħhom. Ma' dawn wieħed jista' ukoll l-Istati Uniti tal-Amerika li wkoll għadhom kemm ingħataw outlook negattiv fuq ir rating tagħhom. Brabta ma' dan ir-rapport pożittiv għal Malta reaġixxa -ja wkoll il-Prim Ministru kif fuq il-media soċjali in l-kontrast ta' dak li jedu l-esperti ta' Moody's fil-konfront ta' pajizna metam qabel ma' pajizi oħrajn. L-esperti ta' Moody sostnew li pajizna u en ekonomi that is dynamic, wealthy and diversified fil-fat pajizna dejjem jiġi fuq ta' qoddim fejn tidħol rata ta' tkabbir ekonomiku. Ir-rapporta din l-Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu jgħid li minkejja situazzjoni internazzjonali xejn sabieħa, l-ekonomija Maltija mistennija tibqa' tikber bis-saħħa dan aktar minħabba domanda interna li qawwija suq xogħol kif livell ta' jeb ta' investiment. Min barrek mistenni li tkompli tizdit l-esportazzjoni anke jekk situazzjoni globali mux tajba. Fil-fat, il-rapport li settur turistiku rku presentin qabel imbassar u għet jaqbess sewa l-livelli ta' qabel pandemija, dan l-aktar min ħabba diversifikazzjoni kem fiS, swiq, kif ukoll grazzi għal niċeċ ġodda fostom it turizmu religjus u dak gastronomiku jissemma l li f-pajizna u 35 restorant li għedin fuq il-gwida tal mixlen Fatturi jħor li faħru l-esperti ta' Moody's u l-izvilup pozittif fl-oqsma tal-gaming u tas servizzi finanzjarji. Min li l-oppozizjoni kemm darba sostnit l operaturi qed titilqu minn pajjiżna, ir-rapport ta' Mudi sindika eżatt l-oppost. Minn barrek l-istabbiltà tar-rating u dovuta l-immaniġjar tajjeb tal-finanzi pubbliċi, l-esperti internazzjonali faħru s-sosten li ta' u qed ikompli l gvern tant li jgħidu li f'Malta kien hawn a comprehensive policy response u ma jikkonfermaw il-fat li d-deficit u akbar minn snin uħra minħabba l-pakket ta' sostanziali sostanzjali l-familji u l-negozji. Imma kontra dak li s l-oppozizjoni, l-esperti mu miex inkwetati fuq id-dej nazjonali, tant li fil-rapporti nat li despite the severity of the pandemic shock followed by the current energy crisis, Malta's debt to GDP ratio remains lower than its prior 2011 peak.